Kemila li ġiet introdotta s-sistema tal-SMS meta kawża tkun ġiet differita intbagħtu 6,660 avviż. Informazzjoni li ngħatat fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari. L-SMS intbagħtu kemm lill-avukati li jirrappreżentaw lill-klijenti tagħhom kif ukoll lill-partijiet li applikaw għas-servizz. Kien hemm 11,123 każ li fih ma ntbattx SMS. Dan jew għax l-avukat tal-parti, l-prokuratur legali jew xi ħadd mill-partijiet f'kawża ma applikax biex jingħata s-servizz. Kien fil-21 ta' Ottubru tas-sena li għaddiet meta tħabbar is-servizz ta' SMS għal kawżi differiti bħal mezz biex il-partijiet fil-kawżi ma jittellawx il-qorti għal xejn. Kif kien imwiegħed fil-manifest elettorali, is-servizz ta' notifika bl-SMS l-ewwel beda jintuża biex issir komunikazzjoni mal-avukati. Imbagħad ġie estiż f'Jannar għal partijiet konċernati wara li ġiet innotata l-effettività tas-servizz. Apparti dan, kull digriet tal-qorti ċivili qed jintbagħat b'email lill-avukati taż-żewġ naħat. Fil-każ tal-qorti tal-familja, id-digrieti jintbagħtu mill-ewwel b'email lill-avukat li jkun ressa ir-rikors. Daħlet ukoll miżura li permezz tagħha meta toħroġ notifika tintbagħat b'email lill-avukat ukoll. Dan kollu wara konsultazzjoni u qbil mal-Kamra tal-Avukati u bilan li l-Gvern ikompli jwettaq bil-fatti ir-riforma tal-qrati filwaqt li jnaqqas il-burokrazija. Is-servizzi qed jinħadmu minn esperti fl-IT ingaġġati mill-mita u li jaħdmu mill-qorti stess.